L-istorja tiegħi bdiet meta jiena rċevejt l-invit biex jiena mmur nagħmel il-breast screening. Dan l-invit ma njorajtux bħalma nixtieq li jintom ma tinjorawx ukoll u minn hemm kellha tiġi d-deċiżjoni li jien għandu jitneħħa l-ewwel sider tiegħi minħabba traċċi tal-kanser. Bqajt niċċekkja sidri ieħor u wara tliet xhur u nofs skoprejt li għandi t-tieni kanser li kien iktar gravi mill-ewwel wieħed fit-tieni sidir. Jiġifieri dawk li ġi ġgħaddew minn xi ħaġa simili anke jekk għandkom sider wieħed, ibqgħu iċċekkjaw għax b'dan il-mod huwa l-unika mod li jintom tistgħu issalvaw lilkom infushom.